Eżis aħwa daw kollha li qed issegwuna minn fuq il-YouTube u minn fuq il-Facebook nilqawkom ġewwa l-komunità ta' River of Love għal messaġġ ieħor fuq live streaming. Tistgħu issegwu l-messaġġi tagħna hawnhekk kull nhar ta' erba' u nhar ta' sibt madwar bejn 7:30 jibdew u kull nhar ta' ħadd bejn l-10 u nofs il-11 ta' filgħodu jibdew għal messaġġi tal-passat. Żuru il-channels tal-YouTube tagħna, tistgħu tmorru River of Love Malta jew River of Love live streaming u għandkom insomma bosta channels tistgħu tidħlu fihom eżis aħwa. Tistgħu żuru wkoll il-website tagħna hija riveroflovemalta.org, riveroflovemalta.org. Għal dawk kollha li intom qed issegwuna familja River of Love qed issegwuna minn ġewwa djarkom u intom tixtiequ tibatu id-donation tagħkom id-deċma jew l-offerta tagħkom tistgħu tidħlu fuq il-website tagħna u tafsu fuq il-buttuna donate u hemmhekk għandkom xi 3 sistemi differenti tistgħu tibatu bil-Revolut, tistgħu tibatu bil-bank transfer u tistgħu tibatu check. Okay? U jekk Alla jrid forsi naf li intqajt ma xi aħwa qalu li pastor la nerġgħu niftħu irid inġib l-offerta tiegħi għax żammejta daw ix-xarej insomma. Grazzi mulej għalikom tal-fedeltà tagħkom għax ovvjament il-kontijiet baqgħu għaddejjin. By the way, ħafna vera għaddew minn dan it-turmoil tal-COVID imma l-kontijiet Alla jberek xorta ma ħassewix il-COVID. Il-kontijiet xorta baqgħu għaddejjin. Amen. Anyway, allura nirringrazzjalkom eżis aħwa li bqajtu fidili tal-fedeltà tagħkom għax ovvjament tifhmu l-neċessità u l-ovvju sewwa li l-affarijiet hekk imorru. Grazzi Ġesu. Mela, ħaġa qabel ma nibda l-messaġġ u nixtieq nindirizza il-Kristjani kollha l-aħwa eżis Maltin u Għawċin u anke speċjalment l-aħwa ta' River of Love. Eżis aħwa, bħalissa, ovvjament, ifmuni sewwa x'ħan ngħidilkom. Number 1, din il-żmien tal-COVID-19 huwa żmien li dawk kollha li qed jgħixu f'din il-ġenerazzjoni ħadd qatt minna fid-dinja qatt ma għandha bħala. Allura dak xi jfisser, jiġifieri ħafna min-nies qed jiskopru kif jikkopjaw ma' din is-sitwazzjoni għax mhux jgħid pereżempju xi ħaġa tiġri kull sena u drajna issa kif neħħindeljawha, allura ħafna min-nies inkluż Kristjani qed isibu ruhom jiskopru kif jħendiljaw. Isek inti kontejx daqqa waħda ġo Beltin naf metropolitana u sipru ħaj ġo ġungla, u għat mex ġo ġungla. U tispiċċa tiġi titadatta issa, tibda kollok il-ħajja tisforzak tadatta. Sawa, u għaliex qed ngħidan. Għax naf li jekk hemm nirringrazzja lil Alla xorta waħda maddul dan iż-żmien ħafna nies resqu lejl mulej. U bosta nies taw ħajthom il-Kristu anka tagħmdu ġifieri. U ħajerġgħu jkun hemm il-mamudiji li ħadd li ġej jekk jekk inti tixtieq titgħammet please ikkuntattjani mill-aktar fis possibbli għax fuq l-ordni ta' Sidna Ġesu Kristu inti tkun mammed biex issalva. Issa jekk inti tgħidli jien naf nixtieq nitgħammet u f'daqqa waħda jien naf ġralek xi ħaġa u mitt u anta Kristu nemmen li xorta salvajt. Imma tipposponix li inti li tkun mammet għax il-mamudija jekk ma anta Kristu. Sewwa, mela dik inħeġġixkom biex intom tagħmluha eżis aħwa. Ħaġa l-oħra hija di. Ovvjament bosta kienu dawk li għamlu diversi messaġġi ta' għamla differenti, sew minn fuq fidi, sew minn jitkellem fuq il-kawtela, sew minn juża li noqogħdu attenti. U dawn huma kollha prinċipji bżonn jużi, kollha għandna bżonnhom. Sewwa l-importanti li aħna bħala Kristjani nimxu dejjem fil-mħabba u tagħmilix tal-imħallef ta' ħadd. Għax inti ma tafx f'liema żarbun xi ħadd ieħor ikun qed jimxi. U fil-vers tal-kelma laqqas għandek ikun affarijiet tiegħek. Inti bħalma jiena prittkaj dawn l-aħħar ġimagħtej żomm sħiħ u kun fidil fit-tiġrija tiegħek. Ibqa' fil-lejn tat-tiġrija tal-fidi tiegħek. Il-ħut jekk ta' madwarek itlob għalihom, jekk xi ħadd jitolbok lajnuna biex tissapportihom għatihilhom, imma tagħmilix tal-prosuntużi u l-prosuntuża u għax jettara xi ħadd jinnaf jgħidlek jiena mhux ħaniġi l-komunità sa ċertu żmien, jew jiena ħanuża s-sanitizer, jew jiena ħanuża l-maskla, issa saħwa.
kulħadd jagħmel kif iħoss. L-importanti ma tmux kontra Kristu sewwa. Issa, waħda mill-affarijiet li jiena ninkoraġġikom għax fil-Bibja tissemma kontinwament hija timxix fil-biża'. Timxi fil-biża' u tista' timxi bl-erf mingħajr ma timxi fil-biża'. Hemm differenza bejn jiena ħajti komplet u jiena applikajt ċertu prinċipji biex noqgħod attent. Milli xi wħud pereżempju jispiċċaw jiġu letteralment jingħalqu jisom ġogaġġa bil-biża' u laqqas joħorġu laqqas jistgħu jieħdu nifs. Ma nemmix li hija l-mulej jrid hekk. Issa jekk tittamel hekk jiena ma ngħidlek xejn, nista' ngħidlek hija qatta' ħin fil-mulej u aqra l-kelma. Però ovvjament li aħna ngħixu fil-biża' mhijiex is-sejħa tagħna l-Kristjani. Mhijiex dak li Alla għandu għalina u Ġesu f'dan iż-żminijiet ma tbiddilx. Nirringrazzja lil Alla f'Malta dan il-COVID nemmen li kważi għadda, ġifieri ftit l-ewwel hemm qed isibu, però fl-aħħar mill-aħħar Alla huwa kull imkien jekk hemmx marda, jekk hemmx diżastru, jekk hemmx virus, jekk hemmx whatever. Alla u kull imkien. Sewwa u m'għandix għalfejn ħares lejn xi ħadd għall-fidi tiegħi jiena rrid inħares lejn Kristu biss. U mal-aħwa nimxi fl-imħabba nkun gracious, il-kelma hija gracious. Però nixtieq nagħmel appella l-aħwa oħrajn. Inti għandek aħwa li jgħidu jitkellmu ħafna fuq il-fidi u jekk jaf il-Bibja għandhom kull dritt. U hawn min jitkellem fuq l-erf u jekk jaf il-Bibja għandek kull dritt. M'għandekx għalfejn xi ħadd jekk jagħmel xi post fuq il-fidi toħodha personali, jekk ma qalx, jekk ma semmix l-ismek. U jekk xi ħadd qal fuq wisdom, inti m'għandekx għalfejn toqgħod toħodha personali bħal speċi isek jattakka lilek għax tal-fidi. Ma semmix ismek. U jaħasra ċertu aħwa, forsi well-meaning, mhux qed jindunaw qed jaqgħu għan-nasba tad-demonju. Sewwa u l-għadu qed jgħid kemm qed jifraħ qed jagħmel parti. Għodu attenti. Inżomm għajnek fuq il-mulej u toqgħodx tirrispondi kull post ta' dik u ta' dak, kulħadd għandu r-relazzjoni tiegħu mal-mulej. Sewwa, jekk inti tgħid li pastor inti x'taħseb kif għandi nimxi mal-mulej, ħanejdlek. Il-Bibja ma titbiddel għal ħadd u ma titbiddel qatt. Imma jekk titlobni f'dan iż-żmien, ngħidlek imma jekk inti tħoss li inti tittamel mod dak affarijiet tiegħek, Sewwa u mhux ħan indaħallek dak affarijiet tiegħek. Hemm ċertu nies li nista' nikkumpatihom għax naf li għandhom ċertu sitwazzjonijiet, sew fid-djar tagħhom, sew madwarhom u hekk, imma fl-aħħar mill-aħħar jiena naf Alla ma sejħa il-mulej sejħli u li nimxi fil-biża' mhijiex waħda minnhom żgur. Li nuża ċertu kawtela u wisdom mela le, fair enough. Issa ħa nagħmel announcement malajr. Naf li s-sibt li ġej u l-ħadd li ġej il-weekend li ġej ħafna tistennew li River of Love jiftaħ għall-pubbliku, però dal-jumej fittixt fit-talb il-mulej fittix fis-sens, mhux għax inti lefta, imma kellim bħal-mulej fuq għandi niftaħ jew le. U fl-ispirtu tiegħi nħoss li l-mulej jgħidli li dan il-weekend River of Love ma jiftaħx. Allura River of Love dan il-weekend li ġej id-data ta' jiġi 13 u 14 River of Love mhux ħajftaħ. Il-messaġġi xorta nkomplu wasluhom fuq il-live streaming u inti kompli segwi mill-live streaming. Jekk Alla jrid, wis probabbli jekk il-mulej ukoll ma jgħidlix tiftaħx, inkomplu mbagħad forsi niftħu l-ġimgħa ta' wara, jekk Alla jrid. Imma fl-ispirtu tiegħi tinħoss il-mulej jgħidli ċar u għandi ħafna paċi fuqha tiftaħx dan il-weekend. Full stop. Amen. Allura kompli minn fejn inti, fejn kont daw il-xarej, segwi l-kelma tal-mulej, alleluja, u għafda fil-mulej. Jiena nemmen li din il-ħaġa ħatiswa għal ġi tal-Vanġelu. Jien hekk inħoss fl-ispirtu tiegħi. U wara kollox jien il-passer u hekk ħajsir. Amen. Glorja l-mulej. Mela, itolbu miegħi intom li tissegwu eża saħwa. Praise the Lord. Glorja l-Ġesu. Ejn itolbu flimkien qabdu l-Bibja fidejkom u kulħadd jgħid warajja. Ejdu Missi Qaddis, grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Kellimni Spiritu Santu. Għatini revelazzjoni. Mulej, għallimni naqraf kif taraf l-affarijiet int. Għallimni nħares blajnejn ta' Ġesu. Spiritu Santu, inti li iġġib l-affarijiet għad-dawl. Ġib il-kelma Alla għad-dawl f'qalbi
biex tisplodi b'revelazzjoni, għarfien u trasformazzjoni. Niddikjara li jiena qatt ma nerġa' nkun l-istess iktar permezz tal-kelma ħajja fi Kristu Ġesu. Amen. Halleluja. Dan huwa t-tieni messaġġ li bdejtu il-ġimgħa l-oħra bħallum ġimgħa fuq li nkunu fidili lejn il-kelma. Fidili lejn il-kelma. Il-ġimgħa l-oħra tkellimt fuq id-dottrina. Dottrina tfisser talim, teaching, dottrina. Fi żmien meta kont żgħar kien jgħiduli mur għad-dottrina. Ħafna minnkom tafu jgħiduna tmorru għad-dottrina. Dottrina tfisser il-kelma dottrina hija kelma oħra għal teaching. Talim. U għal dawk li intkom ma smajtux it-teaching tal-ġimgħa l-oħra, morru simgħuha sewwa ħalli tkomplu fuq dan il-messaġġ tal-lum. Tkellimt fuq kif inti tifhem il-kelma, kif tinterpreta l-kelma, kif inti tifhem il-kelma biex meta tistudja, meta taqraħħa, tieħu l-aħjar sugu minna. U hemm ċertu prinċipji li anke l-Bibja stess tallimna kif għandna inħarsu biex nirċievu dak li l-Mole għandu għalina. Fil-ktib ta' Ħosea kapitlu 4, morru hemmhekk fil-ktib ta' Ħosea, skrittura li ħafna mill-Kristjani jafuha bl-amment. Please inħeġġitkom biex intom ikolkom Bibja, ok? Importanti li jkollkom Bibja. Ħosea kapitlu 4, skrittura popolari u skrittura li wisprobli ħatuża ħafna fil-ħajja tiegħek. Vers 6 simgħu xejt il-mulej. Jinqered il-poplu tiegħi minħabba nuqqas ta' għarfien. Jinqered il-poplu tiegħi min nuqqas ta' għarfien. U billi jint warrabt l-arfin inwarbek jiena milli tkun qassis għalija. Ovvjament hawnhekk għalet jitkellem mal-poplu ta' Iżrael, imma din hija wkoll hija realtà għal poplu tal-Kristjani llum il-ġurnata. Mingħajr arfin inti tiġġarraf. Waħda mill-ogħla komoditajiet, one of the highest commodities of life is the truth. The truth. Believe it or not, Ġesu jgħid, inti tkun taf il-verità u l-verità teħilsek. Jiena nemmen li l-Kristjani għandna nimxu dejjem bil-imħabba. Sewwa, imma qatt at the expense of truth. Jiġifieri, waqt li jiena nurik li nħobbok, imma ma jfissirx li jiena waqt li nħobbok mhux ħanejdlek il-verità. Il-verità ħantilek xorta, imma ħanipprova ntilek bil-imħabba. Issa xorta waħda tista' ħares lej Ġesu l-epitomija tal-imħabba u l-epitomija tal-verità u xorta kien hemm ħafna ma laqgħux. Jiġifieri tħossok żaqsek bed, xi kultant inti xorta ħatimxi bil-imħabba, xi kultant xorta ħatgħid il-verità u xorta ħassib lil min jirriġettak. You're not the only one. Amen? Ovvjament, inti bħala Kristjan għamel milli tista' bil-grazzja t'Alla biex tejjem il-verità twassala imma dejjem bil-imħabba u qatt toħodha personali għax il-Vanġelu mhux tiegħek. Il-Vanġelu mhux tiegħek. Halleluja, meta jirreġettaw il-Vanġelu mhux dak li jirreġettaw, jirreġettaw dak li bagħtek li ma jkunx tajjeb għalihom. Number 1, waħda mill-prinċipji li semmejna u kulħadd għandu jkun jafa di, make sure li għandek Bibja. Kemm tqila dan il-prinċipju biex tiftakru. Llum il-ġurnata jien għandi hawnhekk għandi smartphone sewwa u inniżel l-app għandi l-app jgħidula YouVersion illum għandha ħafna verżjonijiet fuqha u anke għandna l-verżjoni bil-Malti llum il-ġurnata. Grazzi Ġesu fuqha u għalhekk ħatma illum il-Bibja letteralment tista' tkun kull imkien. Qabel konna ngħidu l-Bibja anke minn tal-grocer tixtriha, illum mhux minn tal-grocer, illum letteralment tafas fuq l-app u tinżel fuq il-mobile tiegħek b'xejn. Number 2, mela għandna bżonn l-arfin tal-kelma. Mingħajr l-arfin tal-kelma jiena u inti ma nistgħux insiru nafu il-verità, ma nistax issir taf il-Alla. Għandna ċertu aħwa, ċertu nies, ħalli npoġġihom kollha fuq l-istess kategorija jsejħu Kristjani u għalmini. U ġieli pereżempju jikkwotaw xi ħaġa fil-Bibja li tikkwota mill-Bibja once hija l-Bibja hija l-Bibja full stop. Imma meta tiġi għal dottrina, jiġifieri għat-teoloġija,
Mhux kull statement huwa tajjeb għat-teoloġija, ġifieri jiena nista' ngħidlek ma mhux fil-Bibja qiegħda ma jfissirx li għax hija fil-Bibja bil-forsi għalik. Hemm ħafna affarijiet li huma fil-Bibja li mhux għalija. Għandek il-liġi kollha tal-Lut b'614 il-liġi minnhom l-ebda waħda minnhom għalija. Sewwa, imma fil-Bibja qiegħda. Jekk qabel jien naf ċertu nies għalkemm ma kienx Alla li ritek, għandek nies fit-Testament il-Qadim fejn anke kellhom ħafna nisa. Sewwa, ma jfissirx fil-Bibja jien l-lum jiena u inti riġiel Kristjanista jkollna ħafna nisa. Sewwa, jew bil-viċi versa, għalmenu skont il-pjan tal-mulej. Ma jfissirx għax huwa statement fil-Bibja huwa tajjeb għat-teoloġija, għad-dottrina Kristjana. Jiġifieri jiena ħanagħmel dal-statement estrem. Darba kien hemm dak diċajta ma fija talima u semmejtilkom biċċa minnha l-ġimgħa l-oħra. Mela darba da kien hemm wieħed qed jitlob id-disprat sewwa u qatt ma kien jaqra l-Bibja, imma da kien jisma' jaqra l-Bibja u da darba fid-desperazzjoni tiegħu għallu mulej qabad il-Bibja. Għallu mulej jiena smajt il-ħadd ieħor li inti tkellimhom mill-Bibja. Għallu mulej id-disprajt ma nafx ħanaqbad nagħmel kif niftaħ il-Bibja ħanoħodha li qed tkellimni. U dak kif fetaħ u dak kif u mar u qar u Ġuda mar jitgħallaq. Fil-Bibja? Imma mhux fil-Bibja! Tista' tuża kwalinkwa frażi fil-Bibja u tispiċċa vera mgħallaq. Ġifieri ma jfissirx għax fil-Bibja tista' tuża biex tapprova jew tiġġustifika xi tagħlim, skużi l-kelma, ħażin. Ħażin. Allura għodu attenti minn dik il-frażi, imma mhux fil-Bibja. Sewwa, kemm hemm frażijiet fil-Bibja li ħafna Kristjani ma jsegwhomx. Pereżempju Ġesu jgħidlek biex timxi warajja titlaq kollox warajk. Jekk tħalli kollox jiġifieri meta tiġi l-fellowship inti ħadoħroġ minn hawn wien għax tħalli kollox warajk. Inti fehim? Jiġifieri ċertu affarijiet mhux inbilli ngħidu għax fil-Bibja irid jiġi maħud fil-kuntest. Hemm liġijiet teoloġiċi li meta tiġi tistudja t-teoloġija importanti li żommhom f'moħħok meta tiġi biex tistudja. Number one, ħammorru fit-tieni Pietru, morru hemmhekk. Fit-tieni Pietru. Tieni Pietru, kapitlu 1. Alleluja. U isma' xi tgħid vers 1. Xmun Pietru għaddej u apostlu ta' Ġesu Kristu lil dawk li għal ġustizzja ta' Alla u s-Salvatur tagħna Ġesu Kristu kellhom ix-xort li jkollhom il-fidi għażiża daqstana. Jekk timmedita dik biss tiġi għandek esplużjoni. Jiena u int bħala Kristjani ma rċivejniex il-fidi ta' Gordon John Manche, jew il-fidi ta' Ruma, jew il-fidi tal-Amerika, jiena u int irċevejna l-fidi l-istess bħal ta' Ġesu Kristu u bħal tal-Apostli. Għandi diversi messaġġi fuq il-fidi fuq il-YouTube fil-każ da kollha tissegwuna, morru warawhom. Imma hija grazzja li jiena u inti il-fidi li jiena għandi llum fi Kristu huwa l-istess fidi, l-istess tip ta' fidi li kellhom l-apostoli li mxew ma' Kristu. Bħala fidi, bħala jiġifieri il-kwalità ta' fidi hija l-istess. Bħala kemm nimxi fir-revelazzjoni ta' dik il-fidi hija diversa. Għax aħna qed nikbru fir-revelazzjoni. Aħna nikbru fir-revelazzjoni. Kellhom ix-xort li kollhom fidi għażiża daqstana. Grazzja marru hemm vers 2, grazzja lilkom u slim bil-kotra bis-saħħa tal-għarfien. Mela se nagħtik il-grazzja u slim, dik il-kelma grazzja hija l-kelma karis, li kelma tfisser jiġifieri il-qawwa sopranaturali tal-Alla
u slim ix-xalom li tfisser ġifieri li nothing is broken, nothing is missing, xejn ma jonqsok xejn dik il-kelma xalom. Tfisser meta xi ħadd jgħidlek Iżrael jgħidulek xalom. Aħna pereżempju Maltin fit-tradizzjoni ġej konna ngħidu il-paċi miegħek, dik il-kelma paċi tfisser li ma jonqsok xejn. That's powerful. Jgħid mela din il-qawwa suprannaturali, din il-grazzja speċjali li ġejja mis-sema u dan ix-xalom li inti ma jonqsok xejn u kollu sħiħ fil-ħajja tiegħek, kif jiġu? Bl-għarfien. Bl-għarfien sħiħ tagħkom ta' Alla u ta' Sidna Ġesu Kristu. Mela jiena u inti ħanikbru fil-grazzja, jiena u inti ħanikbru fil-fidi, mhux għax Alla jagħtik fidi bil-porzjonijiet, jiena u inti l-Iskrittura tgħidlek li aħna rċevejna l-fidi ta' Ġesu Kristu Galatin 2:20. Sewwa jiena kont imsalla ma' Ġesu Kristu u mhux iktar jien li ngħix immissa Kristu li jgħix fija. U din il-ħajja li ngħix dan il-ġisem ngħixha biex bil-fidi ta' Ġesu Kristu li ħabni u li miet għalija. Mela jiena u inti mhux biss m'għandniex il-fidi, m'għandniex fidi bomba, jiena u inti għandna l-fidi mhux biss tal-Apostli, għandna l-fidi ta' Kristu li bentalla nnifsu. Sewwa, imma da kif iseħħ? Għax believe it or not, din ir-realtà hija realtà sew għal dawk li għandhom l-arfin. U sew li m'għandhomx, imma jikbru fiha bl-arfin. Da bħal meta jekk jiena xi ħadd iħalli li wirt, jien naf ta' €1,000,000. Mill-punto de vista, mill-punto legali, il-gvern jew minn whatever, il-notar li jgħid l-istrument dak miljonarju ta' dak ħallew l wirt ta' miljun. U jiena ma nafx bih. Għalihom jien, legalment jien, miljonarju. Imma jekk ma nkunx naf, nista' ngħix ta' balalu. U dejjem imbagħti, dejjem insofri. Għax mhux qed ngħix bl-arfien ta' dak li ġie mogħti lili. U jiena u inti rridu nikbru fl-arfien ta' dak li ġie mogħti lilna. U jiena u inti rċevejna l-fidi l-istess tal-liben tal-ħaj, divin, Ġesu Kristu. Halleluja, taqbdu xi ħaġa ħwa. Amen. Mela nikber fl-arfin. Ħanejdilkom 3 regoli jew 4, hemm ħafna iktar, forsi llum insemmilkom forsi 5. Kulħadd jekk għandkom qed tikdbu, ikdbu daw l-4 regoli ħantikom. Daw meta tiġi biex tistudja anzi ħantikom 5 naħseb jekk mhux 6. Għax hemm xi 12 regola ta' interpretazzjoni meta ġifieri meta tistudja l-Bibja inti biex ma tagħmilx froġa. Sewwa, ma tagħmilx froġa dottrinali importanti li daw inti tkun tafhom. Fit-2 Timotju kapitlu 2 Pawlu jgħid bl-Ingliż jgħidlek, bil-Ingliż tgħid, study to show thyself approved. Bil-Malti mhux maqluba hekk, imma letteralment tkun maqluba bil-Malti tfisser studja, ħalli inti turi lek innifsek bħala bniedem li m'għandux għalfejn minn xi jistħi. Bħal wieħed li jaf jallem jew jħendel l-kelma tal-Alla bir-reqqa. So he knows how to handle the word of truth with accuracy. Mela with accuracy tiġi permess ta' studju. Issa ħanilkom ħaġa oħra, isimgħu nisewwa intkom kollha li qed tissegwu permess ta' YouTube u Facebook. Jiena u inti nistgħu mmorru is-seminarju jew il-Bible College. Nista' nkunu, pereżempju nista' nkun teacher tal-primarja, nista' nkun teacher anke jekk nagħlem fl-università ma tagħmilx differenza. U ma jfissirx li jiena teacher fil-karriera naturali tiegħi ifisser jiena teacher fis-saltna. This is important. L-arfin tad-dinja tirċivih b'dan. L-arfin tas-saltna tirċivih b'dan. Għalhekk x'tgħidlek l-Iskrittura, tgħidlek l-arrif tad-dinja ma jistgħux jirċievu l-arfin tas-saltna u jkollhom moħħhom rashom daqs dinja. U l-ispirtu tagħhom tarbija żgħir. Sewwa, għax l-arfin tas-saltna tajjeb li inti tmur seminarju Bible College u aħna għandna Bible College hawnhekk u għandna l-korsijiet, però l-arfin tas-saltna ma terġivihx kemm taqra kotba ta'. Issa, mhux qed ngħidlek li ma taqrax kotba ta' aqra.
Issa ovvjament taqrax kull massi, għax mhux kull tipu għatajje. Sewwa, imma fis-sens l-arfin tas-saltna jiġi bir-revelazzjoni. Imma qabel ma naslu għalija, ħanidukom daw l-4 jew 5 punti. Number 1. Daġi li semmejtonkom imma di jisset nagħmluha bħala lezzjoni. Number 1, meta naqra l-Bibja jiena, importanti li jiena naqra min qiegħed jitkellem. Min qed jitkellem. Please jekk qatt ma smajtuhom daw il-prinċipji, please akdibuhom għax qed nagħmlu Bible study. Min qed jitkellem? Importanti nkun naf Mosè jitkellem, Elijet jitkellem, Ġwannet jitkellem, Pietru jitkellem, Ġesu jitkellem, tagħmel differenza kollha. Tagħmel differenza kollha. Mela min qed jitkellem? Min hu dak il-persuna jitkellem? Number 2, prinċipju number 2. X'inhu huwa s-suġġett? X'inhu s-suġġett li qed jindirizza? Is-saltna, il-fidi, id-dnub, l-imħabba. Importanti għaliex jekk inti ma tifhimx liema suġġett qed jiġi indirizzat, tista' tagħmel hybrid doctrine. Taf xi tfisser hybrid doctrine? Taf xi tfisser il-kelma hybrid? Sewwa, it-tfal tiegħi jħobbu jaraw id-dinosaurs, jħobbu jaraw da Godzilla. Sewwa ma tidaqbad mostru. Ma tarazza ta' mostru ieħor tlaqqaħħom flimkien u toħroġ hybrid minnhom. Sewwa u kun ippastardjat. U għaw ċertu għaxwa, forsi minn għajwa għadhom jirrealizzaw, joħorġu dottrini ippastardjati. Tispiċa tagħmel hybrid. U l-hybrid għal-Hollywood bus tajjeb, mhux għas-saltna talla. Alla huwa pur. Kelma talla hija pura. Allura number 2 importanti tkun taf min qed jitkellem għax nagħmel differenza kollha se naraw. Number 3 di tafu għandhom x'inhu s-suġġett. Għandikom eżempju żgħir. Per eżempju, jiena għamilt sefirt ħafna anka fil-Ministeru. U intqajt ma' bosta Kristjani ta' denominazzjoni differenti. Fuq rigward ta' salvazzjoni jekk għandhom il-Ġesu, jekk għarfuh il-Kristu fil-ħajja tagħhom vera u mwildin miġdid salvati. Mela din mhix mistoqsija issa din mhix ixxu ta' salvazzjoni. Din hija ixxu issa ta' kemm wieħed ħajkber fl-arfin ta' dak li tiġa u għatiju fi Kristu. Sewwa, inti għandek Kristjani fid-dinja jemnu, u ma nafx minn fejn iġibuha, għalkemm tista' taqbad skrittura barra mill-kontestu tagħmel id-dottrina. Sewwa, tgħidlek li Alla mhux il-kulħadd irid isalva. Issa jiena naf li mhux kulħadd ħajsalva, m'hemm bżonn nħares il-futur, nista' nħares il-passat. Hemm ħafna nies li żgur ma salvawx. Anke fil-Bibja stess nafu li mhux kulħadd ħajsalva. Ġesu jgħidlek li ftit ħajsalvaw. It-triq hija dejqa. Ftit ħajgħaddu minna. It-triq ta' telfinija wiesa u ħafna, il-maġġoranza ħajgħaddu minna. Make sure li inti tisma' is-salva. Allura, imma Alla jrid, il-Bibja tgħidlek Alla jrid li kulħadd isalva. Ġesu miet għal kulħadd. La miet għall-lud biss, la miet għal 144,000 biss, bħalma jaħsbu ċertu gruppi ieħor. Sewwa la miet għall-Amerikani biss jew għall-Iżraeliti biss. Ġesu huwa s-salvatur tad-dinja, mhux ta' xi grupp biss. Jiġifieri il-possibilità li kulħadd jista' jsalva hija possibbli. Il-probabilità mhijiex. Imma hija possibbli kulħadd min jisma' l-Vanġelu kulħadd jista' Malta pereżempju, kulħadd ħajsalva? Bħalissa kulħadd salvat Malta? Jekk tarhom kif qed jgħixu, kif jitkellmu, taf li daw ħafna mhumiex salvati, mhumiex ta' Kristu. Imma s-salvazzjoni hija available għalihom xi irid jistgħu jidħlu f'dik l-art li mwieda u jsalvaw. Sewwa, imma dak mhux għax Alla ma jridhomx jisalvaw, dak għax huma għamlu l-għażla. U Alla m'għamilx puppets, m'għamilx robots, Alla għamel nies brida libera. Għax inti salva jekk inti temmen il-Vanġelu, jekk ma temminx il-Vanġelu ma salvax, ħadd mor dritt l-infern. Sewwa dik hija l-verità assoluta. Imma Alla jrid li kulħadd isalva, imma min jgħid li Alla ma jridx isalva lil kulħadd, dik hija dottrina falsa. U dawn għabli Kristjani jħobbu l-Ġesu wkoll. Sewwa. Ħantikom eżempju ieħor. Pereżempju, Ġesu fi Ġwanni kapitlu 20. Tiftakru, Ġesu jitkellem għandek id-disċipli idin kollha magħluqin, kien hemm il-11 il-disċiplu, 11. Xwieħed minnhom Ġuda ma kienx magħhom ovvjament kien miet. U idin magħluqin fil-kamra waħedhom kien hemm 11 minnhom biss u kienu mbeżżajn. U Ġesu daħal fosthom
u minn flok ferħu beżaw iktar. Tipika. U kif Ġesu daħal fuqhom insomma. U Ġesu x'qallhom l-ewwel ħaġa. Qallhom il-paċi magħkom. Irċievu l-Ispiritu Santu. Dik kienet l-ewwel darba fejn Ġesu nefaħ fuq id-disċipli kienu 11. Sewwa, kulħadd jgħid kien hemm 11. Kienu fil-kamra ta' fuq, kienu mbeżza. Sewwa, u Ġesu daħħal mill-bibien. Ġesu kulħadd jgħid Ġesu daħal. Mela, niġifieri Ġesu dakinhar ma kienx għadu tala fis-sema. U Ġesu dakinhar nefaq tala daħal mingħajr għax huwa l-bib, ma kellux għalfejn bib għax huwa stess huwa l-bib. Sewwa, qabadu daħal. Nefaq fuqhom l-Ispiritu Santu, qallhom irċievu l-Ispiritu Santu, qallhom il-paċi magħkom. Sewwa? Però mbagħad Luqa jgħidilna li Ġesu ma qallhomx issa mmorru x'għandu l-Vanġelu tad-dinja kollha le. Qallhom issa stennew. Allora sakemm tiġu tirċievu l-qawwa tal-Ispiritu Santu u tiġu mill-libsa mill-Ispiritu Santu, allura fl-Atti tal-Apostli kapitlu 2 issa naraw l-Apostli 11 issa saru 12 issa Mattija ġimgħa u 12. U qed naraw ukoll 108 oħra magħhom għax 120 kien hemm. Seta kien hemm 500, ma 120 turned up ġewwa l-fellowship. Sewwa l-oħrajn wara Ġesu Kristu mietu xaxta, tiġa niżew ftit ma ddew u tiġa niżew. Ma 120 baqgħu fidili u ġew bil-ġuħ għax il-mulej qallhom morru Ġerusalem. Mela issa naraw il-Ġesu, issa daw ukoll qegħdin f'kamra. Id-darba mhux Ġesu jidħol, Ġesu id-darba issa jidħol riħ qawwi li ġej mis-sema u jpoġġi fuqhom l-Ispiritu Santu bħal ilsna tan-nar. U l-koll 120 minnhom kien hemm Marija u ħu Ġesu, il-koll jibdew jitkellmu bil-ilsna. Għaliex qed ngħidilkom daw iż-żewġ esperjenzi? Trid ngħidilkom għaliex? Għax hawn denominazzjonijiet li daw it-tnejn jgħidu jaħsbuhom li huma l-istess ħaġa. Mhumiex istess ħaġa. Waħda meta twildu minn ġdid u l-oħra meta ġew mamda bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Għax meta tkellem ma' ċertu aħwa li jħobbu l-mulej ta' denominazzjoni li ma jemnux il-mirakli li ma llum, li ma titkellimx il-lingwi ma domx għallum, li tkeċċi xjeten ma domx għallum, ma nafx eżattament li ma paċċa tal-Vanġelu jemnu, ma naħseb jekk għandhom minn Ġesu naħseb, nħallija fil-mulej naħseb huma salvati. Anyway, allura qed tinduna issa li tagħmel differenza issa tkun taf min qed jitkellem. Fatti tal-Apostli qed jitkellem Luqa, Ġwanni kapitlu 20 jitkellem Ġesu. Imma jekk ma tkunx taf ċertu prinċipi, inti taħseb li dawn ma l-istess ħaġa. U tagħmel froġa. U għandna ħafna nies jagħmlu ħafna frejjeġ. U jagħmlu froġi tajbin. Għall-ikel, għat-teoloġija mhijiex. Mela, x'inhu min qed jitkellem lil min qed jindirizza x'inhu huwa s-suġġett. X'inhu huwa s-setting, is-setup, jiġifieri fejn il-post. Fejn hu l-post? Tajjeb li tkun taf fl-ma setting dak li qed jiġri issa ħanurikom hemm regola oħra meta tiġi biex tinterpreta l-Bibja jew tifhem il-Bibja. Hija di hemm regola jgħidula the law of first mention. The law of first mention, jiġifieri meta inti taqbad taqra xi ħaġa, jien naf ħajn nagħmlu mod xewka. Għax dal-aħħar semmet ħafna xewk, kien hawn ħafna xewk tal-aħħar. So, u inti taqbad dan il-passaġġ fuq il-xewka u għax ma tafx tfisser ix-xewka, inti għalik mal-ewwel tarta li x-xewka jew għajja xi xewka vera. Sewwa bħax xewka tal-kuruna ta' Ġesu. Jew inkella sejħilha marda bħal ma' min jgħid qed titkellem fuq it-2 Korintin kapitlu 12 li mhijiex anqas. Allura inti xtgħidlek il-Bibja meta tiġi b'interpreta. Where is this first mentioned in the Bible? U naraw li fil-ktib tan-numri l-ewwel ma ġiet imsemmija u fil-ktib tal-imħalfin ġiet imsemmija u qatt fil-Bibja semgħuni x'għanidilkom. Qatt fil-Bibja ma xewka qatt fisret marda. Laqqas f'kontest wieħed minnu. Mela kien issa f'daqqa waħda taqbad li dik ix-xewka fejn fil-komplement tal-Bibja dejjem fisret mod u inti issa dik tiġi tinterpreta jili mod ieħor. U terġa' tagħmel froġa oħra. Qed tara nistgħu niftħu komunità tal-frejjeġ. U għabli forsi nagħmlu aktar qlieħ. Halleluja.
namlu omelet, Spanish omelet, Maltese omelet, halleluja, Chicago omelet, Bormla omelet, halleluja, imsida omelet, unqodu nħaltu u namlu l-om il-kompetizjoni l-omelets, il-frejjeġ. Mela, dak il-liġi, the law of first mention, li ma tantx insemmilkom imma teżisti, issa fej jidħol xi ħaġa hekk, kemm hija importanti? Kemm hija importanti? Issa ra ġejja issa il-sitt waħda. U din naħseb waħda mill-iktar, speċjalment għalikom il-Kristjani, l-iktar importanti. Daw kollha importanti, però naħseb minnhom kollha din hija l-iktar importanti. Number 1. Dak li qed jintqal huwa taħt il-patt l-antik, jaħud il-patt il-ġdid. Ħana mill-aktar ċara minn hekk. Dak li qed jintqal huwa għal kreazzjoni l-antika jew għal kreazzjoni l-ġdida. U l-mulej illum waqt li qed nipprepara, infatti il-bieraħ diġà kont qed naħseb wara kollox ta' fej preparajtu dan fil-iskrivanija ta' moħħi hawnhekk qiegħed kollu. Sewwa, insomma, naħseb x'imkien aħna il-Bibja tgħidlek fit-tieni Korintin kapitlu 5 vers 17 morru waqrawha anzi naqrawha flimkien. Naqrawha tajjeb li tarawha. Għax meta tara skrittura tiftakar aktar. Din skrittura hija ġdida, hija interessanti, hija importanti. Hija kruċjali, kulħadd jgħid kruċjali għad-dottrina tiegħek. Għal x'temmen u kif temmen. Għax jekk inti dak kollu tisma' ma tarblux minn din id-dottrina, issa mhux froġa ħad tagħmel pata tal-forn. Ta' żrinċijiet. Jekk ma tifhemx di, issa int għamilt violation waħda nobis serja. Tieni Korintin, kapitlu 5, vers Halleluja, vers 17. Dawn ifhmuhom daw iżammuhom għax dawn huma kruċjali aħwa ta'. Meta wieħed jingħaqad ma' Kristu, isir ħolqien ġdid. Isir ħolqien ġdid. Kemm dam il-mulej joħloq id-dinja? Kemm dam? 6 ijiem. Għamel 6 ijiem joħloq. Fis-7 jum straħ. Straħ ma jfissirx għaxajja u marjuħu nasa. Straħ ġifieri waqaf mix-xogħol. That's it. Però mat 8 jum reġa' beda jerġa' joħloq. Did you know that we are called the 8-day people? And did you know that 8 means eternity? We are not 7-day Adventists. We are 8-day Adventists. Għal dawk li jifmu, fehmu. Għal dawk li ma jifmux, ma dakx għalfejn tifhem. We're in the 8th day because we're in the new creation. U tidnejlek, x'poġġi l-Ispirtu talla fija? Għalli saqsihom, how new is your new creation? Go and meditate upon that alone. Murar bel dik bis, murar bel dik bis. Illum jina kull-jum naqra l-Bibja, ovvjament, u kważi kull-jum, naqra wkoll il-Bibja ma' tfal. Naqraw proverbju kull-jum u naqraw salmi. Ma per eżempju l-lum, rajna l-salm fej David qed jgħidlek kissillhom sninhom mulej. Halleluja, praise the Lord. Kemm nobot mulej il-dawk li joboduk. Wow. U l-tfal kelli nfehmhom, listen. Tilhom uliedi. Qedtilhom David kellu ħafna kliem sabiħ ta' talba kien iħobb il-mulej. Imma qedtilhom imma David ma kinux fil-milja tar-revelazzjoni da. Għax aħna llum ma nistgħux ngħidu kemm nobot il-ledewwa tiegħek mulej għax il-mulej jgħidilna sa Ġesu
ħobbu l-dawa tagħkom. Mela għal dawk li intom qed tgħixu biss taħt is-salmi, kemm qed tgħixu underprivileged. Qed tgħixu taħt liġi tal-mewt. Meta aħna msejħin taħt il-liġi tal-ħajja. Aqrawhom is-salmi, jiena nħobb naqrahom is-salmi. Sewwa, imma s-salmi mhumiex teoloġija għalik u għalija għal kreazzjoni ġdida. U żgur far from it laqqas job. Issa jekk inti tfittex xi xogħol, aqra job. Halleluja. Imma qalbi tiegħi jisimgħuni sewwa. One, Job kien bla patt. Diġà da mhux għalmenu l-lut kellhom xi patt, da xejn, zero. Sewwa, ma kellux patt. Tu mokka ma maħwa. Il-ktieb ta' Job di għandkom bżonn tiktbuha u timmemorizzawha. Ħalli jekk għamiltu xi froġa minna di, ma teħduħ sem iktar minn din il-froġa. Il-ktieb ta' Job hemm tax titgħallem fih, għax ovvjament inti xorta l-kelma talla, ma bħal mettilkom mhux għax hija fil-Bibja bil-forsa talik. Sewwa, tinsiex il-Bibja hija kitbiet ispirati mill-Ispirtu Santu, Alla jirrevela lilu nnifsu biċċa matul iż-żminijiet lill-poplu tiegħu. U Job huwa l-ewwel ktieb. Avolja qed f'nofs l-Bibja, imma bħala revelazzjoni għal ewwel ktieb. Job, ħanidilkom bl-Ingliż, kulħadd jgħidha warajja, Job is not a book of revelation, say it. Job is not a book of revelation. Job is a book of observation. That is a huge, mega, bombastic, big difference. Job ma kienx jgħix bir-revelazzjoni minnu Alla. Infatti jekk taqraw Job sewwa, li għamel ruxmata kapitli jgħid u x'allamillu, mbagħad Alla l-isma' ġbien iddejjaqtni ta' ħalqek ħanejlek x'għamiltlek u m'għamiltlek ġvera. Sewwa, marru qaraw Job. Imma Job inti għandek raġel qed jirrakkonta bħalma ħafna Maltin u Għawċin u ħafna nies madwar id-dinja għax Alla milli hekk u Alla milli hekk. Sewwa, u Alla ma jkun għamellek xejn minnu. Imma l-ignoranza tiegħek tan-nuqqas ta' revelazzjoni minnu veru Alla, inti waħħalt kollox f'Alla. Tinnota Maltin kollox Alla jħel. Id-demonju għaw Malta kieku ma jħdux li, kieku jiġi Alla Malta, kieku l-ewwel ma jirrestaw il-Alla. Jekk jiġi x-xitan jgħidu l dak ma nżuħx ma nemnux fih. Għavolja, ruxma ta' affarijiet li jiġu f'pajjiżna ta' għazin, iċ-xitan iġibu. Imma x-xitan qatt ma jiġi indirizzat, dejjem jindirizzaw l-Alla, kollox Alla jħel. Sewwa? Allura, Job huwa ktieb fejn qed josserva minn għarfien limitadissimu tiegħu minnu Alla u kif jopera Alla. U inti tmur taqbad u tagħmel dottrina minn Job u ħanejlek u tispiċċa mingħajr xogħol. Mela taqbdux Job u laqqas is-Salmi u laqqas il-Levitiku u laqqas id-Deuteronomju. Infatti xejn mit-Testament tal-Qadim biex tagħmel dottrina minnha għal kreazzjoni ġdida. Mela kull dottrina li jien illum irrid niġi ifformat fiha, irrid narbila nissajferja mit-teoloġija ta' min jien fi Kristu. Min jiena fi Kristu, x'inhi l-identità tiegħi fi Kristu, x'wirt għandi fi Kristu, x'wedet għandi fi Kristu, f'liema erja rrid nixbaħ lil Kristu. Spiritualment biss irrid nixbħu lil Kristu. F'moħħi u ħsibijiet irrid nixbħu Kristu. Fid-batijiet tiegħi irrid nixbħu lil Kristu. Fil-ġisem kif nixbħu lil Kristu. Sewwa, taf il-Bibja titkellem fuqhom daw. Mela din hija dottrina kruċjali biex jien inkun naf min jien fi Kristu. Ħanorikom xi ħaġa.
Mamma mia kemm jgħaddi żmien il-ħin ġbin, xaħat taġġilli l-alloġġ. Oraj, morru fi ktib ta' Mattew, kapitlu 16, malaj. Mattew 16. Isimgħuni sewwa isimgħuni sewwa ġieli smajt nies jippritkaw fuq Job. Isimgħuni, ħanilkom xi ħaġa, ħankun fair. Job jiena rajtu xi darbtej. That's it. L-iktar ħaġa li tispikka f'Job taf xiex? Li baqa' fidil xorta waħda. Għala fuq wiċċu mid-demonja xil-Bibja tgħidlek li d-demonju ġie attakkaħ mhux Alla. Sewwa. Imma ma kienx jaf illum pereżempju jiena u inti inutli toqgħod tħares lejn Job u tħalli d-demonju jaqlalek fuq wiċċek meta inti illum għandek l-awtorità fi Kristu tista' tkeċċek il-ben. Sewwa, għax jien qed nagħmel bħal Job qed noqgħod nieħu paċenzja. Ħallih jgħaddi la ġej, ħallih jgħaddi. Issa ftaħlu la ġej. Le, minnu fi Kristu llum bil-grazzja ġdida ma jitkellimx hekk. Mekk għadek qed tħares lejn Job, hekk ħad titkellem. Għax Job ma kien kellu l-ebda revelazzjoni, l-ebda kellu osservazzjoni, mbagħad fl-aħħar ftit kapitli tal-ktieb jibda jitgħallem xi ħaġa fuq Alla. Mbagħad jagħmel hekk ara, jaqalu bidumu. Anyway, so allura ħamorru fi ktieb ta' Mattew kapitlu 16. Halleluja, nispera li toħdu pjaċi, jekk minn tamx toħdu pjaċi, jien qed nagħmlu pjaċi. Kulħadd jgħid warajja il-Kristjaneżmu pur, infatti m'hemmx Kristjaneżmu ieħor ħlief dan. Huwa kollu revelazzjoni. Ħansaqsikom mistoqsija, ħanejda di għax dal-waqt jagħlaq il-ħin, my goodness gracious. Meta taqra Testament il-ġdid, anka klim Krist, taf li inti hemm affarijiet li Ġesu qal li ma jgħidux għalik kellhom? Taf li hemm affarijiet li Ġesu qalhom tajbin, hija l-kelma tal ma jgħiddux għalik. Sewwa? U ma jgħiddux għalik fisser għax kienet jindirizza l-Lut. Qed tifhem? Illum il-ġurnata fil-ktieb ta' Efesin kapitlu 2, minu ludi u jaċċetta l-Ġesu Kristu, minu ġentili jew pagani jaċċetta Ġesu Kristu, la jibqa' jissejjaħ ludi, laqqas jissejjaħ pagan jew ġentili, jissejjaħ kreazzjoni ġdida. U għalhekk qed ngħidlek, go and think upon this statement at home and ponder it. How new is your new creation experience? It's a powerful statement. Kemm hawn minnkom xi darba smajtu għadi? Hawn xi minnkom smajtuha? Għasien qatt ma smajtha, that was something the Holy Spirit of my spirit. Tajjel illum, dal-għodu għandu kun jgħal-bera. How new, għax l-kalma new creation kien ġismajni, kreazzjoni ġdida. Għal kull min jitwilet minn ġdid jisir kreazzjoni ġdida. Ġismajni, xie tfisser? Muraħseb fuq għadi. Muraħseb fuq għal kreazzjoni ġdida. Jekk ikollok revelazzjoni li inti kreazzjoni ġdida, minn tax ħalqabbat sigaretti uħor ma xufdej. Jekk inti kollok revelazzjoni li inti verament kreazzjoni ġdida fi Kristu, fi ġbija ta' Kristu, minn tix kollok qatra biża f'ġismek, f'ħajtek, il-komplement ta' ħajtek. Minn tix kollok id-dubju. Minn tix ħatiġi maħkum minn xi ħaġi. Ma jfissirx li ma jkollokx attakki. Ġesu kellu attakki. Innexxew imma? Le. Issa tgħid li ma jiena minix Ġesu, mela kompli jikber, għalhekk il-Bibja tgħidlek aħna qed niġu trasformati minn glorja għal glorja permezz tal-Ispirtu Santu biex nixpokru dejjem il-Kristu. Biex fejn inti għadek ma kbirx, ovvjament inti ma taqafx tikber ngħidu hekk. Dejjem tkompli tikber. Inti il-offol tal-Kristjaneżmu tiegħi li jiena nsir Ġesu ieħor din id-dinja. Mill-punt di vista tal-Alla diġà jarani hekk. That's another one to chew on. Mill-puntu da vista tiegħi, jekk jien qed narani hekk. Qed tifhmu? Il-weekend li għadda tkellim fuq il-mamudija tal-Ispirtu Santu u l-qawwa li nirċievu biex aħna nirbħu l-erwieħ. Rigward bħal mamudija tal-Ispirtu Santu għatti tal-Apostli kapitlu 8 versi 14-16. L-appost li marru Samarija wara li samaw li ħafna rċievu l-kelma tal-Alla, mhux biex jitolbu l-Ispirtu Santu biex jiġi, imma biex jitolbu li Samarija jirċievu. Illum inti għafajt mulej jibat li barka, mulej għamil li jek. Millum il-qoddim, jek taqbad di-revelazzjoni bda jgħidlu mulej, għallimni kif nirċivi. Jina nemmen
nirċievi tiegħi. Ibda itgħallem. Għax ħafna drabi, ħafna predikaturi għamlu a good job jippritkaw x'għamel Alla. Imma dejjem x'għamel Alla. Issa meta jiġi għat-talim, it-teacher jgħallem kif tirċievi. Isma' ħantikom eżempju sewwa. Mela jekk inti mara u inti għadek kif wellit, inti sidrek ikun mimli bil-ħalib. Tajjeb, li huwa kollu nutrimenti li dak it-tarbija għandu bżonn. Issa jekk il-baby ma jkunx jaf iqabbad snin, u ma nafx li m'għandu snin, ma jqabbad ħalqu ma s-sidder tal-mara, għandu ruxma tar-rikkezzi li salih u ħajkollu jkoll mill-botil. Għax ma ntallimx jirċievi. Can I ask you something? Be a sucker for the kingdom of God. Suck everything God has for you. It's yours. And there's an abundance for all. Amen? Mela jina nigber fil-revelazzjoni tal-pozizjoni tiegħi fi Kristu, mhux għax Kristu qed jikber fija li Ġesu qed jiċċaqlaq jew Ġesu qed jimprovja. Banali naħseb hekk kieku. Jien qed nikber, f'kemm irid nikber iktar biex jiena nippożizzjona lil innifsi mentalment kif naħseb. Għalax il-Bibja tgħidlek ġeddu ħsibijietkom. Għalax il-Bibja tgħidlek aħsbu bħalma kien jaħseb Kristu. Ibda ħseb bħal Kristu. Ibda ħseb bħal Kristu. How much it will change your doctrine? Ibda ħseb bħal Kristu. How much the healing service will change? Kemm jinbidel id-deliverance jekk naħsbu bħal Kristu? Mhux bħal Pentekostali ta' bħal Kristu. Bħal Pentekostali tajjeb imma bħal Kristu. Alleluja. Ħajja naqbdu dejja, come on, aħwa. Praise you Jesus. Oh man. Mela. Mattew 16 vers 13. Meta wasal f'inħawet ta' Ċesarija ta' Filippi, Ġesu staqsel id-disċipli tiegħu u qalilhom min jgħid lin-nies li hu min jgħidu n-nies li hu il-bniedem. Huma weġbuh xi wħud Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija u oħrajn Ġeremija u jew xi wieħed mill-profeti. Aħwa. Dak li qalu l-apostli hawnhekk. Vera jew mhux vera? Ġesu wieħed mill-profeti? Ġesu vera bdew jaħsbu li huwa Ġwanni l-Battista? Ġesu vera bda jgħidu mhux għax fit-Testament il-Qadim kien hemm weda li wettaqa' Ġesu li qed irid jiġi profeta bħal Mosè. Vera. But that was all knowledge. That was based all upon information. Mela dak li qalu u għax kienu lut u għax kienu mitħla mal-logos, mal-kidba, kellhom għarfien naturali. Però mhux l-arfin, inti tista' tkun taf li Ġesu huwa li ben tal-ħaj. Temmel li Ġesu mitalik fuq is-salib, b'moħħok temmina u tmur dritt l-infern xorta waħda. Għax hija ħankomplu. Imma intom, min tgħidu li jien? Morru duru Malta Għawdex. Għamlu test dil-ġimgħa, għamlu test, intkom stess, għamlu servi, mur fuq ix-xogħol tiegħek. U mur saqsi l-boss, għamela najs, ta' għamelix ta' blaħ. Għamela najs, għabat il-ħaddima li għatmu ma' id-dolament it-temmeni Ġesu li bentalla. Għet niggarantejlek jien, għad-90% ħajdu l-ek li huma. Iva. Imma mbagħad inti saqsi lilek, mhux lilhom lilek. Dan għadu maħkum mid-droga, dan għadu jaqliba lil-mara l-Afterton Center, jiġri man-nisa, jiġri mal-irġiel, tiġri l-awli. U jemmen Ġesu li bentalla. He's got knowledge. But no revelation. All of Malta knows that Jesus is the Son of God, but the majority of Malta are heading to hell. Knowledge does not change you. It's revelation that will transform you. Diki għal-manna. Inti tista' tkun taf is-Salm 91 u anka tista' tiddikjaraħ bl-amment bħal pappagal fuq ħajdek kuljum. Imma meta timmeditaħ u jkollok ir-revelazzjoni tiegħek huma hu ġgant minn ġo fik. U tgħid, my God. U tibda titkellem bħal Alla.
mhux bħal Gordon, bħal Alla. Għaxin għandi d-DNA tiegħu, għandi l-ispirtu tiegħu, maħluq fuq ixbija tiegħu, għandi l-istess identità tiegħu, għandi l-ħsibijiet tiegħu, għandi l-wirt tiegħu, Alla huwa tiegħi u jien ta' Alla. Now you get that revelation. You have to get that by revelation. If you only get that just as a nice phrase, wow, irġajdi li passa niktiba. Tajjeb iktiba. Ma mhux hawn tittiktiba ta'. Tittiġi miktuba hekk. Għalek huwa l-ispirtu li jikkonvinċi, mhux inti m'għandekx fidi, taf x'għamil dak il-ħin int palajt fil-vojt. Nikkit l-ispirtu, nikkit il-loħtok, nikkit il-ħuk, u għabli anka skandalizzati u tfixkiltlu iktar. Infatti waħda mill-affarijiet li tgħin hija l-imħabba. I have a phrase and I encourage you to use this. When you do not know what to do, let love lead you. You will never miss it. Meta ma taf x'għandek tagħmel, ħalli l-imħabba talla tmexxik. You will not qatt ma inti ħadd tmissja. Because love is God. God is love. Hallelujah. Thank you, Jesus. Vers 15. U intom min tajdu li jien saqsihom. U qabel xmun Pietru qallu, int il-Messija bin Alla l-ħaj. U Ġesu iġbu qallu, kemm int imbierek ġwan xmun. Qasin stess ma taf, għax mhux bniedem tad-demm u l-laħam u rik dan irrevelalek dan revealed. Dik il-kelma revealed hija il-kelma apokalipso. Apokalipsos. Ili nġibu l-kelma minna apokalips. Xiġifieri, Pietru lilek ġi miftuħ xi ħaġa biex tara xi ħaġa li daw ħadd minnhom mara. Għexu ma' Ġesu, kielu ma' Ġesu, kienu fl-istess mejda ma' Ġesu, l-istess grupp li Ġesu għażel li ma' wieħed biss kellu r-revelazzjoni. Ara ġejja. Mbagħad ħaduha tar-revelazzjoni ġifieri mhux hu baqgħu. U missier għax mhux bniedem tad-demm u l-laħam li jurrik jew irrevelalek dan, imma missier li huwa fis-smawiet. U jien ngħidlek int Pietru. U fuq din, kulħadd jgħid din, mhux fuqek Pietru qallu dejjem tal-imsħefuha. Mhux qallu fuqek Pietru ħanem l-knisja dejjem maqlux hekk. Qallu fuq din, x'kienet din? Din ir-revelazzjoni jiena nibni il-knisja tiegħi. U jekk min ikun qed jinbena fuq din ir-revelazzjoni, vera jaqbad din ir-revelazzjoni, għax jekk jiġu s-setat kollha tal-infern, xorta ma jelbuħx. Woo! Glory to God! Hallelujah! Mux għalek Ġesu seta' jkun imur ħdej l-imġiddem. Mux għalek Ġesu seta' mux għalek Pawlu seta' jmur Malta u jitlob għal xizmu dak, ma taġi Malta. Għal Publius b'marda li jak teħdok bid-dizenterija xejdu la. Għalix. What drove them to do that? Just not Christian. I'm tal-born again. Tista' tkun tal-born again u m'għandekx qatra revelazzjoni. U r-revelazzjoni mhux ħantilek jien. Ir-revelazzjoni hija tirċivija mill-Ispirtu Santu bil-ħin li inti tqatta timmedita l-kelma, mhux tistudja l-Grek u l-Hebru, tqatta ħin ma' Ġesu. Revelation don't come from Hebrew or Greek. Inti taħseb li da Pietru kellu di revelazzjoni x'qed jistudja l-Grek? Pastor, jiena nistudja l-Grek u l-Hebru. Kemm naf pastors fid-dinja? Kemm naf nies li għandhom itri wara simhom jien għandi wkoll ta' ma jiswew assolutament xejn. Għaliex, għax la l-Grek u laqqas il-Hebru ma jtik ir-revelazzjoni,
u l-Ispiritu Santu li tkollok rivelazzjoni. Għandkom ħaġa, intom bliema għarfin l-apostli li kitbu l-Vanġeli, li kitbu l-atti, li kitbu l-ittri, bliema għarfin kitbu għom daw. Għala studjaw il-Hebru u il-Grek. Le. Bliema autorità jiġi per eżempju Mattew u jikwotalek Iżajja 7 versa 17 li kunem tfajla verġni u jkella wilt u semmeħa Manuel. Minnak il-passaġġ kollu għaliex highlight jadak l-Ispiritu Santu li dak qed jirreferi għal Ġesu. U int Efavrata ara ġej wieħed għandek li ilu mill-qedem minn żmien il-qedem antik mill-eternità. U da ġejan. U kif jaqbada l-evangelist u l-awtur tal-Vangeli u jgħid dik qed tirreferi għal Ġesu tal-li daħal ġewwa Ġerusalem fuq il-fellu. Min jaf kemm daħlu nies fuq il-fellu u fuq il-fela. Għaliex qabad dik iskrittura qal di qed tirreferi għal Ġesu. Do you know what? Because all the Bible is based, put together by revelation of the Holy Spirit. Meta inta għandek skritturi, għandek passaġġi, u mbagħad Iżajja jaqbad u jgħidlek Iżajja 7:14 u jkun hemm mara and there will be a young virgin who will bear a child and shall call his name Emmanuel. Min qallu li dik l-iskrittura hija għal Ġesu. Min qallu? Jekk biex kun taf iktar daw la fajta ħjar tmur tisma' sew il-messaġġi tal-weekend li għadda u taqabel fuq l-Ispiritu Santu. Mhux għalhekk il-bniedem naturali ma jistax jilqa' l-affarijiet tal-Ispirtu. Tista' tagħlmu l-Grik u tagħlmu l-Hebru. U xorta jgħix bħal bniedem naturali makkes. Għandi ħabib tiegħi jien inni ma nkellmu, ma nafx kemm l-università, ma naħseb mar xi 3-4 universitajiet fid-dinja ta' biex jistudja l-Bibja. Minn punta di vista ta' Grek u ta' Hebru mhux li jdaħħal mill-bowt. Lilkom kollha f'daqqa u dak kollha taraw naw. Mbagħad meta ngħidu fuq il-fejqan, meta ngħidu fuq il-qawwa tal-Ispiritu Santu, dax qabad mela. And he's not the only one, there are many. Mela l-Kristjaneżmu huwa mibni fuq ir-revelazzjoni u ħajkollina naqgħu. Inkomplu l-programm li jmiss il-ġimgħa d-dieħla. Nitolbu. Praise and worship team, would you please come? F'din il-ġimgħa li ġejja jekk Alla jrid, mura qabad l-iskrittura u waqbad Efesin 1 vers 15 sa 19 u jitloba fuqha kontinwament. Għax Pawlu wkoll jitlob li l-Kristjani jistgħu jsibu u jafu l-wir ta' Kristu li għandu Kristu fihom permezz ta' rivelazzjoni biss. Mbagħad nitkellmu aktar fuqha. Kif inti tistudja l-Bibja, kif inti ssir taraf lil Alla, kif inti timxi fil-qofol sħiħ li Alla għandu għalik. Jekk inti tara dan il-messaġġ illum u xi ħaġa laqtetlek qalbek u llum inti tixtieq tgħid pastor jien nixtieq nagħti ħajti lil Ġesu, għidi talba warajja sa stess minn qalbek. Mr. Qadis, grazzi ta' ibnek Ġesu Kristu. Mulej jiena nara fil-lum minn qalbi li Ġesu huwa tassew li bent Alla, li huwa l-Messija, li huwa mitalija fuq is-salib. U li permess tal-mewt u l-qawmin tiegħu jien illum salvat. Ġesu ejja f'qalbi. Poġġi fuq it-tron ta' ħajti u kun inti il-mulej ta' ħajti. Spiritu Santu, invadi l-qalbi sa stess. Aħfil id-nubieti kollha u aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek mulej. Millum il-qudiem irid insir nafek
b'mod personali u b'mod intimu mulej. Nirringrazzjak tal-imħabba kbira li jint għandek lejja. Nindem minnu bitu undur b'qalbi kollha lejk mulej. Użani għal-glorja tiegħek f'isem Ġesu Kristu. Amen. Jekk inti għaddik it-talba l-lum għal-ewwel darba, illum inti salvat. Jekk kemm inta minn qalbek, illum inti mulet minn ġdid. Illum ismek ġi miktub fi ktib tal-ħajja. Kompli għara l-Bibja. Tkellem għal-mulej fit-talb. U għejja u naqat maħna ġewwa l-komunità River of Love. Kull nar ta' 4 u nar ta' 6 fis-7 ta' filgħaxija u kull nar ta' ħadd fl-10 ta' filgħodu. Pija, God bless you. Kompli kber fir-revelazzjoni tal-Ispiritu Santu ta' minnu Kristu fik u minn inti fih millum il-qoddim. Paċi ma'kom, God bless you, YouTube, God